Eżis semmija inselmilkom jiena Francesco Pio Attart nilqakom għal din is-sensiela ta' 4 programmi x'tiftakar jew x'fimt mill-Amoris Laetitia. U għal dawk minnkom illi huma familjari mal-musicals, żgur li ntbaħtu illi ftaħna il-programm bil-mużika sabiħa ħafna waħda mill-favoriti tiegħi u naħseb ta' ħafna semmija bis-silta Love Changes Everything. Hija silta mill-musical Aspects of Love ta' Andrew Lloyd Webber. Kif tafu dan il-kompożitur Ingliż tagħna ħafna xogħlijiet sbieħ, fost l-oħrajn din hija waħda illi baqgħet popolari immens u tindaq f'diversi okkażjonijiet u se nkun qiegħed nużajjin propju il-verżjoni strumentali tagħha fil-ftuħ u anki bħala sfond ta' dawn il-programmi. Għaliex? Għax propju it-tema tal-programmi tagħna ta' din is-sensiela ta' dawn l-4 programmi hija l-eżortazzjoni apostolika post-sinodali tal-Papa Franġisku Amoris Laetitia. Isem bil-Latin illi bil-Malti ġie tradott il-ferħ tal-imħabba. U għaliex il-ferħ tal-imħabba? Dawn il-programmi huma intiżi propju biex nifmu lan wara dan id-dokument sabiħ illi tagħna l-Papa Franġisku illi jinsab fuq fom kulħadd, kien is-suġġett ta' ħafna diskussjonijiet, ta' dibattiti, ta' kritika anki minn dan il-Knisja nfisha, persuni f'dan il-Knisja illi poġġew anki fid-diskussjoni dan id-dokument, imma li propju fetaħ il-bibien tal-Knisja aktar għal dawk li jinsabu f'sitwazzjonijiet partikolari biex nsejħulhom hekk, speċjalment fil-qasam tal-familja kif se nkunu qegħdin naraw. Għalhekk f'dawn il-programmi se nistħarġu il-għaliex il-Papa Franġisku ħass il-bżonn li jagħtina dan id-dokument sabiħ ħafna, dokument twil imma mirqum u fih ħafna riflessjonijiet, kif jixtieq li l-Knisja taqra u tatwa dan id-dokument u nittama li ikolli iċ-ċans ukoll li nitkellem fuq l-aspett lokali, kif fil-Knisja lokali f'Malta u f'Għawdex nistgħu napplikaw dan it-talim sabiħ illi qed jagħtina il-Papa Franġisku. U nittama illi kif naf jien jirnexxieli wkoll inwieġeb għal ċerti mistoqsijiet illi ċert illi għaddejjin fil-moħħ ta' ħafna dwar dan id-dokument għax peress li huwa dokument li jitratta suġġett delikat ħafna li huwa propju dak tal-imħabba fil-familja imma speċjalment ħafna għażlu illi jiffokaw b'mod partikolari fuq il-kapitlu 8 kif se naraw li huwa kapitlu li imiss direttament is-sitwazzjonijiet irregolari biex insejħulhom hekk, propju ħoloq ukoll ċerti dubji u hekk mhux ħanibża nuża l-kelma konfużjoni forsi fl-imħuħ ta' xi wħud. Ħafna qed isaqsu imma t-tagħlim tal-Knisja allura inbidel, allura l-Knisja kienet tgħid mod u issa qed tgħid mod ieħor, allura jekk il-Knisja fil-qedem dari żammet ibes fuq ċerti prinċipi, issa dawn tefetom fiż-żibel. Huma mistoqsijiet leġittimi, ġustifikati, propju anki għax ħafna drabi aħna nserħu wisq fuq dak li nisimgħu mill-medja jew minn nies ta' triq dwar suġġetti hekk importanti. U allura naħseb illi jixraq illi nagħmlu analiżi iktar fil-fond u illi biex ngħidu hekk nisimgħu dan it-talim from the horse's mouth biex nuża espressjoni bl-Ingliż, jiġifieri ma nserħux fuq sorsi sekondarji jew anki biex ma ngħidx iktar minn hekk imbeda. Jew anki dawk li għandhom aġendi partikolari jinterpretaw it-talim tal-Knisja kif jaqbel lilhom jew jieħdu xi sentenza barra mill-kuntest dan nisimgħu kemm il-darba anki sentenzi mill-Iskrittura minn fuq fhom Ġesu illi jintużaw b'mod ħażin biex ma ngħidx anki malizzjuż. L-iskop tiegħi huwa illi naqbad dan id-dokument u nwasslu lilkom propju kif jixtieq li jiġi interpretat il-Papa Franġisku. Dan qed nagħmlu b'ħafna sens ta' umiltà għax inħoss illi qatt ma nistgħu ninterpretaw
100% bl-aħjar mod dak li jixtieq waslilna l-Papa. Imma żgur li hu jixtieq illi aħna naqraw dan id-dokument jekk mhux kollu tal-inqas il-partijiet il-punti saljenti tiegħu u nippruvaw ngħixuhom. Li nixtieq ngħid f'din l-introduzzjoni mill-ewwel huwa illi dan mhuwiex dokument intenzjonat biss għal dawk li huma miż-żewġin. Laqqas hu dokument mifhum biss u esklusivament għal dawk li huma operaturi pastorali ma dawk li qed jitħejjew għaż-żwieġ jew li diġà huma fil-ħajja tal-familja, huwa dokument miftuħ għall-Knisja kollha. U għalfejn dan propju għax kull bniedem jekk xejn twila ġo familja. Ħadd minna illi qegħdin nisimgħu dan il-programm b'xi mod ma jistax jgħid illi għamel esperjenza ta' familja għax trabba familja twilet u għex familja u ħafna minnkom rabbew huma stess familja. U allura dan id-dokument hu miftuħ għalina il-koll. F'dan il-programm se nibda billi nagħti introduzzjoni iktar ġenerali, iktar wiesa ta' kif inhu mqassam dan id-dokument Amoris Laetitia, x'inhuma allura l-kapitli prinċipali tiegħu fuq ix jitkellmu, u mbagħad jekk il-bambin irid fil-tliet programmi li ġejjin nidħlu iktar fil-font ta' kapitlu, dokument li fih 9 kapitli, ngħid mill-ewwel, x'qed iwassal it-tagħlim f'kull kapitlu u allura kif nistgħu napplikaw. Nixtieq nibda billi impoġġikom fil-kuntest. Il-Papa Franġisku sar Papa propju il-ċerimonja jew aħjar iċ-ċelebrazzjoni tal-ħatra tiegħu bħala Papa kienet nhar San Giuseppe 17 ta' Marzu 2013. Xtana minn dakinhar il-Papa, meta qed ngħid xtana tagħna ħafna, imma ħanillimita ruħi għal dokumenti importanti, ġifieri it-tri għax ħafna minnhom ikunu f'forma ta' ittra illi fihom wassal tagħlim u tagħliema tip huma. L-ewwel nett lejn il-bidu fil-fatt tal-pontifikat tiegħu huwa dokument programmatiku. Meta ngħid programmatiku jiġifieri fih qed ipoġġi l-linja tiegħu bħala Papa kif jixtieq li jkun il-Ministeru pastorali tiegħu bħala raj tal-Knisja Kattolika. Tagħna dik l-eżortazzjoni sabiħa Mens Evangelii Gaudium, il-ferħ tal-Vanġelu. Tant hija importanti, tant huwa dokument sabiħ, tant fih rikkezza, tant fih tagħlim illi jista' jiġi applikat dan id-dokument illi għalkemm huwa eżortazzjoni, ħafna jsejħulu enċiklika. Sal-bieraħ stess, insomma, ftit tal-jemilu qed nisma' xi ħadd li huwa mgħallem sew fil-ħajja tal-Knisja u fit-tagħlim tal-Knisja u mod żbaljat irid ngħid imma sejjaħlu enċiklika. Fil-verità dan din mhijiex enċiklika. Enċiklika hija waħda mill-ogħla forom ta' dokumenti li jikteb il-Papa meta tkun ittra enċiklika. Din hija eżortazzjoni apostolika. Eżortazzjoni jisu jekk iridu noqogħdu ngħidu x'inhu l-iktar importanti u inqas importanti, hija dokument ħarira inqas ta' portata inqas minn ta' enċiklika. Imma sal-lum ħafna għadhom isaqsu x'kien illi din ma tajlniex bħala enċiklika x'tant fiha tagħlim sabiħ importanti illi fihem verament il-qalb u l-moħħ tal-Papa Franġisku illi żgur kien jixraqilha illi tingħata dan l-isem biex ngħidu hekk. Imma insomma u x'inhu fl-aħħar mill-aħħar dawn in-nomenklaturi huma sekondarji. L-Evangelii Gaudium, il-ferħ tal-Vanġelu, titkellem dwar il-viżjoni tal-Papa għall-Knisja. Huwa dokument sabiħ, twil, illi jiena nħeġġixkom eżis semija biex taqbdu u taqrawh. Huwa l-programm illi l-Papa jixtieq jagħti lill-Knisja. U ħafna mill-viżjoni tiegħu għall-Knisja qiegħda f'dan id-dokument sabiħ. Issibuh ukoll bil-Malti kif se nintenni kemm il-darba dawn id-dokumenti tal-Papa, it-traduzzjonijiet tagħhom għal-Malti, issibuhom kemm verżjoni stampata imma anki fuq is-sit laikos.org huwa sit kollu kemm hu bil-Malti
sit elettroniku fuq l-internet illi fih hemm ħafna materjal kollu bil-lingwa tagħna. Wara l-Evangelii Gaudium, wara l-ferħ tal-Vanġelu, propju sentejn wara, fl-2015, il-Papa tagħna l-ewwel enċiklika tiegħu miktuba kollha kemm hi minnu. U qed nuża propju dan il-kliem għax kien hemm enċiklika illi ġiet biex ngħidu hekk bejn iż-żewġ papiet hija storika għax hija enċiklika miktuba minn berba jdejn mhux bitnejn biex nuża din l-espressjoni, bdija Benedittu 16 u komplija Franġisku. Qed nirreferi għal Lumen Fidei. Din miskina spiċċa daqsxejn fin-nofs u ma tantx tingħata importanza, mija sabiħa ħafna titkellem dwar il-fidi għax jekk tiftakru il-Papa Benedittu kien beda jtina enċikliċi dwar it-tliet virtujiet il-kbar, il-fidi, it-tama u l-imħabba. Kien beda bl-imħabba il-famuża sabiħa ħafna Deus Caritas Est. Imbagħad kien tagħna il-Caritas in Veritate dwar it-tama, kien tagħna skużawni l-Ispe Salvi dwar it-tama, imbagħad kien tagħna l-Caritas in Veritate ukoll tiġbor fija it-tema tal-imħabba imma mal-verità, u fl-aħħar tagħna l-Lumen Fidei illi hija miktuba minnu imma mbagħad ħarġet fi żmien il-Papa Franġisku. Imma il-Laudato Si hija l-ewwel enċiklika kollha kemm hi miktuba mill-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Laudato Si hija dokument sabiħ ħafna ta' natura mhux daqshekk dottrinali, dogmatika, imma aktar soċjali, ambjentali, xi ftit ukoll morali fija għax titkellem dwar l-imħabba illi il-bniedem għandu jkollu l-ambjent, imma fis-sens wiesa tal-kelma, mhux tkellmu ambjent jiġifieri għax jiżra s-siġar jew għax jippreserva ċerti postijiet naturali, imma l-imħabba l-ambjent fis-sens l-ekoloġija, fis-sens l-aktar wiesa tal-kelma. Jiġifieri anke l-imħabba u r-rispett lejn id-dinjità umana, għax anke l-bniedem huwa parti minn din l-ekoloġija li ħalaq Alla. Jiġifieri f'kelma waħda ir-rispett lejn il-ħolqien. Fil-fatt il-kelma Laudato Si hija meħuda minn dak l-innu sabiħ ħafna jgħidu li huwa l-ewwel poeżija bit-Taljan illi kien kiteb San Franġisk ta' Assisi lura fis-seklu 13. Tkun infaħħarint u Alla li tista' kollox u jagħmel sensiela ta' tifħiriet lill-Alla propju għal-ħolqien tiegħu. Nafu kemm San Franġisk kien iħobb il-ħolqien, fil-fatt huwa rappreżentat ħafna drabi b'xi annimali miegħu bla safar jew bil-lupu jew il-volpi, imma fil-verità l-imħabba ta' San Franġisk lejn il-ħolqien ma kienitx imħabba sempliċistika kif xi drabi nippruvaw jew jirrefiguraw ulna, ġifieri għax kien iħobb il-klieb u l-qtates u tjur tal-ajru, veru kien iħobbhom, imma dan għax kellu mħabba kbira lejn il-ħallieq. U għax fl-opra ta' ideħ kien jara l-kobor tiegħu. Id-dinjità tal-bniedem u d-dinjità tal-ħolqien illi Alla fada f'idejn il-bniedem imorru jitfejt. U dan propju li joħroġ f'din l-enċiklika sabiħa Laudato Si fejn il-Papa iħeġġiġna bil-qawwa kollha biex nisimgħu il-karba tan-natura, il-karba tal-ħolqien illi Alla fdanna f'idejna biex nieħdu ħsiebu nippreservawh u nrodduh il ta' warajna isbaħ milli hu, iktar preservat u kultivat milli hu. Mela tlaqna bil-Evangelii Gaudium, komplejna bil-Laudato Si, u issa it-tielet dokument kbir qed insemmihom fil-linja li fija ħaġa kronoloġika huwa proprju dan, l-Amoris Laetitia. Jiġifieri l-imħabba, il-ferħ tal-imħabba. Żgur li qed tinnutaw mill-ewwel illi hemm ħolqa, hemm link bejn l-ewwel u t-tielet dokument. Il-link qiegħed ir-rabta qiegħda fl-isem, l-għażla tal-isem. Jekk fil-bidu kellna dokument illi fih il-Papa daħħal il-kelma ferħ, il-ferħ tal-Vanġelu, issa mill-ġdid uża il-kelma ferħ. Fil-fatt fil-Malti it-tnejn huma ferħ. Kien hemm diskussjoni, irrid ngħid illi għandix tintuża il-kelma l-oħra li għandna bil-Malti għal ferħ li hija sabiħa wkoll ena, imma fl-aħħar l-isfijiet tagħna
illi normalment huma li jieħdu l-aħħar deċiżjoni fuq l-għażla tal-isem li tant fundamentali f'kull lingwa, kienu ddeċidew li jinżamm l-isem il-ferħ, propju anki biex in-nies mill-ewwel tagħmel din ir-rabta. Jiġifieri bejn l-ewwel dokument importanti, il-ferħ tal-Vanġelu, u dan id-dokument, il-ferħ tal-imħabba. Forsi ħafna minnkom isaqsuni imma fil-Latin ma ntużax l-istess kelma, huwa minnu wkoll dan. Il-ferħ tal-Vanġelu, Evangelii Gaudium, il-kelma Gaudium. Il-ferħ tal-imħabba Amoris Laetitia, jew Letizia. Letizia u Gaudium huma żewġ kelmiet fil-Latin li t-tnejn ifissru ferħ, imma naturalment la huma żewġ kelmiet differenti għax hemm xi differenza anki jekk żgħira fl-enfasi jew fit-tifsira. Fil-fatt, jien ma nixtieqx nidħol f'dan is-suġġett ta' differenza fit-titlu u għalfejn, u nibqa' biss mal-fatt li fit-tnejn il-Papa qed jipprova jwassal dan l-aspett sabiħ illi huwa tant karatteristika tan-Nisrani u li jidher tant fil-kliem, fl-aġir, fil-mod, fl-istil ta' ħajja tal-Papa Franġisku u li jixtieq li jkun tal-Knisja kollha, illi ngħixu l-fidi tagħna bil-ferħ. Allura il-Vanġelu qed iwassal bxara tajba, bxara ta' ferħ, bxara sabiħa. Lil Ġesu aħna nsejħulu r-rajji tajjeb, imma il-kelma forsi aktar oriġinali fil-test Grek li bih inkiteb il-Vanġelu hija ir-raj is-sabiħ. Jiġifieri dak illi jekk xi tħares liħ tara l-ġmiel kollu ta' Alla, u l-ġmiel iġib il-ferħ. Hekk meta naraw xi ħaġa sabiħa aħna nifirħu biha, hekk il-qalb tagħna qisu hekk tola bil-ferħ ġew fina, u l-istess hawnhekk il-Papa qed joħroġ il-ġmiel tal-imħabba u dik l-imħabba ta' Alla illi tgħaddi għal qalb tal-bniedem u li melant il-bniedem tixteret fuq il-bnedmin l-oħra u li ġib il-ferħ. Allura hekk diġà fit-titlu li huwa dejjem indikattiv huwa dejjem qed jagħti direzzjoni lil min ħajaqra d-dokument, qed naraw hekk kif il-Papa jixtieq jurina illi l-imħabba għandna ngħixuha bil-ferħ. U l-ferħ nerġa' ngħid mhux b'mod artifiċjali, superfiċjali, ġifieri illi tikxef snienek, jew illi minn barra tidher li inti ferħan. Ħafna nies jidhru ferħanin minn barra, ma fil-qalb tagħhom hemm ħafna sjut il-qalb u dieqa. Jiġri huwa ferħ iktar profond, u dak il-ferħ li jagħti Alla illi jekk aħna ngħixu l-imħabba fil-ħajja tagħna, imqar jekk ngħaddu minn sitwazzjonijiet diffiċli u minn dawn ngħaddu l-koll u mhux darba jew tnejn, imma xorta nistgħu ngħidu li fundamentalment aħna nies ferħanin għaliex għax nafu li Alla lilna ħabna, anki jekk mingħajr ma kien jistoqilna San Ġwan jgħidilna illi dini l-imħabba ta' Alla li propju lilna Alla ħabna bla ma aħna stajna ħobbuh lura. Anzi meta aħna San Pawlu kol jgħid illi Alla lilna ħabna meta aħna konna għadna midimba, ġifieri verament hekk l-imħabba ta' Alla għalina hija li lemm il-merti tagħna stess. Allura aħna din l-imħabba ngħixuha verament għax aħna skoprejna li aħna maħbubin minn Alla, u allura nistgħu nxerdu din l-imħabba hekk b'xejn kif ingħatatilna. Fl-aħħar mill-aħħar dan kollu jgħaqqad biex inkompli npoġġikom fil-kuntest sħiħ. Ma l-messaġġ sabiħ illi il-Papa rrid jenfasizza fuq matul il-ġublew tal-ħniena. Għexna sena hekk profonda ħafna, hekk fejn fil-ġublew il-Papa fakkarna kemm ċentrali għal fidi tagħna it-tema tal-ħniena. Aħna rċivejna il-ħniena ta' Alla, u din l-istess ħniena ta' Alla hija bla tarf u ġejja mill-imħabba kbira tiegħu li hija bla tarf. Allura, eżis semja, nixtieq li tpoġġu dak kollu li se ngħidu f'dan il-programm u anke fil-programmi li ġejjin dwar dan id-dokument sabiħ, l-Amoris Laetitia, fid-dawl aktar u fil-kontest aktar wiesa ta' dak kollu li għadni kemm spjegajt xi ftit fit-tul f'dawn il-minuti li għaddew. Jiġifieri fid-dawl tad-dokumenti kbar li diġà tagħna l-Papa, l-Evangelii Gaudium, il-Laudato Si, fid-dawl tal-ġublew tal-ħniena u l-Papa l-enfasi tiegħu hawnhekk poġġija fuq li aħna rċivejna ħniena ta' Alla mingħajr ma kien jistoqilna volja aħna midinbin. Jiġifieri
biex din issa hekk napplikaw għal ħajja tal-familja, il-familja wkoll għalkemm tgħaddi minn momenti diffiċli, momenti ta' separazzjoni, ta' firda, ta' nuqqas ta' fedeltà lejn xulxin, ta' dnub allura wkoll. U allura hawnhekk jiġu f'moħħnek dawk is-sitwazzjonijiet kollha ta' familji u qagħdiet irregolari. Imma minkejja dan, il-ħażen u x-xitan m'għandux l-aħħar kelma fuq dan kollu. Jiġifieri jekk hemm familja mkissra, jekk hemm familja miġruħa u midruba, dik mhix ikkundannata għal dejjem illi ma tirċivix l-imħabba tal-anzi, Alla li dik il-familja aktar u aktar iħobba. Għax hu stess qalilna fil-persuna ta' ibnu illi t-tabib ġie mhux għal min m'għandux bżonn ta' fejqan, imma propju għal midneb, għal ħati, għal marit. Jiġi l-familja marida, u l-sogra ngħid għaw xi familja li mhix ftit marida, mhux hekk jiġifieri aħna bnedmin. Dik għandha bżonn tat-tabib. U t-tabib jiġi biex iwaslilha il-fejqan, mhux biex iħallija f'dak l-istat. U ġifieri hekk, f'dal-kuntest sabiħ hekk ejjew naqraw l-Amoris Laetitia, għax dan jenna wkoll biex niftu qalbna aktar, biex ma nkunux riġidi iżejjed, biex hekk ma nkunux dawk illi minn fuq it-tron hekk jikkundannaw lesti biex jikbu jiffirmaw il-firma tal-kundanna bħal xi mħallef illi hu blaħnina. Għax ħafna drabi aħna stess inkunu li nwadbu l-ġebla hekk lejn ħaddieħor waqt li ninsew li aħna wkoll jixirqilna l-istess. Jiġifieri il-Papa qed jgħidilna aqraw ukoll dan id-dokument sabiħ li qed inwassal fuq il-familja fl-ottika tal-ħniena. Fil-fatt se nenfasizza fuq għal l-aħħar tad-dokument jixħet hekk din l-istedina ċara. Jgħid dan kollu ejjew impoġġuh hekk fl-ottika tal-loġika tal-ħniena ta' Alla. U allura l-Knisja hemm bżonn li tadotta f'dan iż-żmien ġdid tagħha il-pastorali tal-ħniena. Tajjeb, għal dawk is-semmija li għadhom kemm inaqdu magħna issa nfakkarkom illi qegħdin issegwu l-programm tiegħi Francesco Pio Attard dwar l-eżortazzjoni apostolika post-sinodali Amoris Laetitia, skużawni qed nippronunzja ħażin, imma Amoris Laetitia, jiġifieri il-ferħ tal-imħabba. Dawn huma 4 programmi illi fihom qed nagħmlu mill-aħjar li nistgħu biex nifhmu daqsxejn aktar dan id-dokument, għax għalkemm ilu li ħareġ issa x-xhur, imma naħseb illi ħafna minn nistana għalihom għadu biss isem, jew jisimgħu sentenza minn hawn, kumment minn hemm, kritika minn hemm, forsi jaraw xi paragrafu kwotat, forsi jisimgħu anke xi omelija tal-isfid tagħna dwarha. Dan kollu importanti, però hekk dokument qiegħed hemm biex taqrah. Sa veru li dokument twil, forsi jaqtalek xi ftit qalbek maħabba tul tiegħu, fil-fatt il-Papa qal mill-bidu dan mhux qiegħed dokument biex taqrah at one go mill-bidu sal-aħħar, u laqas stieden il kulħadd biex jaqrah kollu kemm hu, imma forsi kulħadd jieħu dak li japplika għalih. Però jixraq li tal-inqas nagħtu introduzzjoni kemm jista' jkun komprensiva tad-dokument kollu kemm hu, u dak hu l-iskop hekk tiegħi dawn il-programmi. Forsi issa għadda biżejjed żmien biex nibdew hekk nidħlu fil-fond tiegħu. U allura kif ninsabu f'nofs dan il-programm tagħna, se nħallikom tisimgħu l-introduzzjoni ta' dan id-dokument fiha 7 minuti b'wieħed u ieħor. Nirringrazzja minn hawn lill-qarrejja li joffrew illi jaqrawha għalikom, jiġifieri s-Sur Joe u Pauline Bezzina. Moqrija sabiħ ħafna, hekk bija ħadd jieħdu ideja ċara ta' fuq x'inhu d-dokument għalfejn il-Papa qed jagħtihulna, jisu flok noqgħod nispjega jien, isimgħu l-introduzzjoni intom stess. Hija ħafifa, mhux bħal forsi mbagħad partijiet oħra li huma qal allura naffordjaw illi ma noqgħodux nispjegawha u minflok nisimgħu il-ġmiel tal-kliem tal-Papa bil-Malti. Ħalli mbagħad fl-aħħar parti tal-programm tal-lum, dan l-ewwel programm, nibdew nidħlu iktar f'sintesi hekk ta' din l-eżortazzjoni.
Il-ferħ tal-imħabba fil-familji u wkoll il-ferħ tal-Knisja. Kif urewna l-Padri Sinodali, minkejja lat ta' sinjali ta' kriżi fiż-żwieġ, ix-xewqa għall-familja tibqa' ħajja, speċjalment fost iż-żgħażagħ u tqanqal lill-Knisja. Bħala tweġiba għal din ix-xewqa, it-tħabbira nisranija dwar il-familja qiegħda bilħaq b'xara tajba. Fil-mixja sinodali li terraqna, stajna narblu l-qagħda tal-familja fid-dinja tal-lum. Inwessew ħarsitna u nġeddu l-għarfien tagħna dwar l-importanza ta' żwieġ u tal-familja. Fl-istess waqt, il-komplessità tat-tematiċi proposti uritna l-ħtieġa li b'libertà sħiħa nissoktaw ninżlu iktar fil-fond ta' xi kwistjonijiet dottrinali, morali, spiritwali u pastorali. Ir-riflessjoni tar-rajja u tat-teologi jekk kif idila l-Knisja onesta, realistika u kreattiva, tenna naraw aktar ċar. Id-dibattiti fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni jew fuq pubblikazzjonijiet u saħansietra fost il-Ministri tal-Knisja, minn kilba kbira li nibdlu kollox mingħajr ma noqogħdu nirriflettu biżżejjed jew mingħajr ma għandna bażi b'saħħitha, imbagħad jgħaddi għall-atteġġjament ta' min jippretendi li jista' jsolvi kollox billi japplika normi ġenerali jew minn ċerti riflessjonijiet teoloġiċi jasal għal konklużjonijiet eċċessivi. Waqt li nfakkar li ż-żmien huwa aqwa mill-ispazju, nixtieq intenni li mhux id-diskussjonijiet dottrinali, morali jew pastorali kollha jistgħu jissolvew b'interventi tal-Maġisteru. Naturalment, fil-Knisja hemm bżonn ta' għaqda fid-dottrina u fil-prassi. Imma dan ma jżomniex milli nħaddmu diversi modi ta' interpretazzjoni ta' ċerti aspetti tad-dottrina jew ta' ċerti konsegwenzi li joħorġu minna. Dan jibqa' jseħħ sa ma l-Ispirtu jwassalna għal verità kollha. Jiġifieri meta jdaħħalna b'mod perfett fil-misteru ta' Kristu u hekk inkunu nistgħu naraw kollox bil-għajnejn tiegħu. Barra minn hekk, f'kull pajjiż u reġjun jistgħu jitfittxew soluzzjonijiet li joqogħdu iktar għall kultura tal-post, attenti għat tradizzjonijiet u l-isfidi lokali. Fil-fatt, il-kulturi huma differenti ħafna minn xulxin u kull prinċipju ġenerali irid jiġi inkulturat jekk irridu li jiġi osservat u applikat. U x'inhu? Irrid ngħid li l-mixja sinodali ġarret fih dana ħafna sabiħ u xeħtet dawl kbir. Ir-rotħajr għal tant kontributi li jenuni niżen il-problemi tal-familji, tad-dinja fil-kuntest wiesa tagħhom. Il-ġabra tal-interventi kollha tal-padri li jinsmajt b'attenzjoni sħiħa jidir li jibħal ġawra prezzjuża b'ħafna uċoħ, magħmula minn ħafna tħassib leġittimu u mill-mistoqsijiet onesti u sinċira. Għalhekk ħassejt li kien floku li jinfassal eżortazzjoni apostolika post-sinodali li tiġbor il-kontribut li offrew l-aħħar żewġ sinodi fuq il-familja u magħhom insieħeb konsiderazzjonijiet oħra li jistgħu jorjentaw għar-riflessjoni, id-dialogu u l-prassi pastorali u fl-istess waqt jagħmlu kuraġġ iħeġġu u jgħinu lill-familji fit-tħabbrik tagħhom u fid-diffikultajiet li jsibu ma' wiċċhom. Din l-eżortazzjoni tikseb tifsira speċjali fil-kuntest ta' din is-sena tal-ġublew tal-ħniena. L-ewwel nett għax nixtieqha tkun proposta għal familji nsara li tħeġġiġhom biex jistmaw id-doni ta' żwieġ tal-familja u jżommu mħabba qawwija u mimlija bil-valuri tal-ġenerożità, l-impenn, il-fedeltà u s-sabar. It-tieni għax bil-proposti tagħha nixtieq inħeġġeġ lil kulħadd ikun sinjal ta' ħniena u ta' qrubija hemm fejn il-ħajja tal-familja mhix qed isseħħ b'mod perfett jew mhix tingħax fis-sliem u lena. Fid-damma ta' din il-kidba qed niftaħ b'daħla imnebħa mill-Iskrittura mqazza li tagħtiha ton xieraq. Minn hemm nibda biex inħares lejn il-qagħda tal-familji illum
ħalli nżommu saqajna mal-art. Imbagħad infakkar f'xi elementi essenzjali tat-tagħlim tal-Knisja dwar iż-żwieġ u l-familja. Biex hekk nagħmel wissa għal żewġ kapitli ċentrali iddedikati lill-imħabba. Wara nindika xi toroq pastorali li jorjentawna biex nibnu familji b'saħħithom u għammiela skont il-pjan ta' Alla. U niddedika kapitlu għall-edukazzjoni tal-ulied. Imbagħad nieqaf fuq stedina għal-ħnina u għad-disċerniment pastorali quddiem sitwazzjonijiet li mhumiex iwieġbu b'mod sħiħ għal dak li l-mulej jixtieq minna. U fl-aħħar immiss ftit fil-qosor ma' xi linji għall-isparitwalità tal-familja. Tant kienu għonja s-sentejn ta' riflessjonijiet li ġabet magħha l-mixja sinodali li din l-eżortazzjoni taffronta bi stili differenti bosta temi ta' xejrid varjati. Dan jispjega l-daqs inevitabli tagħha. Għalhekk minix tal-idea li wieħed jaqra kollha f'daqqa. Il-valur tagħha jista' jiġi apprezzat aħjar kemm il-familji u kemm l-operaturi tal-pastorali tal-familja jekk huma jinżlu fil-fond tagħha b'ħafna sabar parti wara l-oħra, jew jekk ifittxu fija dak li jiġu bżonn f'kull ċirkustanzja konkreta. Ngħidu aħna aktarx li l-koppji miż-żewġa iktar jistgħu jsibu jappellaw għalihom il-kapitli 4 u 5. L-operaturi pastorali aktar se jinteressawhom il-kapitlu 6, waqt li kulħadd se jħoss il-kapitlu 8 bħala sfida. Nittama li bil-qari tagħha kull wieħed u waħda iħossu msejjaħ jieħu ħsieb b'imħabba il-ħajja tal-familji tagħna. Għax dawn mhumiex problema, l-ewwel u qabel kollox huma opportunità. Lura għat-tieni parti tal-programm tagħna dwar l-eżortazzjoni apostolika post-sinodali Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba tal-Papa Franġisku. Tinsabu fl-imkien miegħi Francesco Piottar tal dan l-ewwel programm minn sensiela ta' 4 li fihom se nagħtu daqqatajn aktar mill-qrib lejn din l-eżortazzjoni. L-ewwel net ħaġa li ma spjegajtx fil-bidu għax dejjem noħodha for granted imma xemma tittieħu for granted huwa propju ek għalfejn tissejjaħ eżortazzjoni apostolo-sinodali. Xi fisser dan it-terminu? Dan huma ħafna termini u xek tal-Knisja, su jargon ekklesjastiku biex ngħidulu hekk. L-ewwel eżortazzjoni naħseb tifhmu x'inhi, ġifieri il-Papa qed jeżorta qed jagħmel sejħa, qed jitlobna hekk biex noqogħdu attenti għal kliemu. Hija kelma sabiħa ħafna ġej anki hekk mill-littri ta' San Pawlu minn qabel. Hija apostolika għax hija fil-linja ta' dokumenti oħrajn maħruġin mill-papiet. Jiġifieri meta nitkellmu dwar Knisja Apostolika jiġifieri mibnija fuq is-sisien tal-Apostli. Għax fil-Knisja dawn id-dokumenti l-kbar wieħed ma jwaqqax il-ieħor imma jkomplu jibnu fuq xulxejn. Pereżempju kif nsemmu dan id-dokument jibni ħafna fuq il-Familiaris Consortio tal-Dusijat jew il-Papa Giovanni Paolo II illum ikkanonizzat li kien tagħna dokument sabiħ ħafna fis-snin 80 jidirli dwar il-familja. Imma naturalment il-Knisja timxi max-xejra taż-żminijiet fis-sens li tadatta t-tagħlim tagħha fid-dawl tal-bżonnijiet ġodda tas-soċjetà. U allura bla dubju illi ikun hemm bżonn speċjalment fuq temi daqshekk attwali l-familja dejjem tinbidel, id-dinamika tagħha, l-ambjent li fih qed tgħix is-soċjetà tagħna, hemm bżonn il-Knisja alla ħares anzi l-Knisja ma tindirizzax il-mistoqsijiet il-ġodda għax tibqa' aħna ngħidu l-antika tibqa' antikwata. Hija post sinodali, din forsi l-iktar li tiftijem. Il-kelma post ġejja mill-Latin jiġifieri wara xi ħaġa u x'hekk nużawha f'ħafna kelmiet bħala prefiss u sinodali ġejja minn sinodu. Għaliex għax dan id-dokument kif
nittama li tiftakru għax issa mirux li għadda daqshekk żmien, ħareġ wara ir-riflessjoni ta' żewġ sinodi, jiġifieri żewġ laqgħat kbar mifruxa fuq diversi jiem, aktar kważi xahar, illi għamlu l-isfijiet kollha tad-dinja mal-Papa f'Ruma dwar dan is-suġġett. Jekk tiftakru, lura fl-2014 u imbagħad fl-2015, il-Papa kien sejjaħ żewġ sinodi, wieħed kien ordinarju u liħor straordinarju. It-tnejn dwar l-evangelizzazzjoni l-ġdida tal-familja. Kienu anki, jekk tiftakru, kienu dbatu anki fid-djar tagħna stħarriċ jew kwestjonarju illi sfortunatament ma tantx kien ifformulat tajjeb, kien hemm ċerti mistoqsijiet ħafna kienu l-mentaw li ma kienu jiftehmu, imma insomma l-proċess kien sar illi nisimgħu lil kulħadd, ġifieri l-Knisja li qed tisma' il-kull persuna f'kull familja. Dawn imbagħad waslu għand il-konferenzi episkopali għal l-isfijiet qarbluhom, imbagħad l-isfijiet għamlu il-kontribuzzjonijiet tagħhom fis-sinodu. Kif nafu Malta u Għawdex, il-Knisja Maltija kienet irrappreżentata darbtejn luma mill-Isqof ta' Għawdex, Monsignor Mario Grek, li kien għamel interventi sinifikanti ħafna, tantu jekk li wieħed minnhom prattikament imdaħħal ukoll f'din l-eżortazzjoni fejn tkellem dwar kif ħan indirizzaw il-ħtiġijiet il-ġodda, l-isfidi l-ġodda tal-familji regolari, speċjalment dawk li jkunu għaddew mill-esperjenza tad-divorzju, tajjeb jew ħażin, u anke kien tkellem fost l-oħrajn dwar il-preparazzjoni li ssir fid-djoċesi tagħna ta' Għawdex tal-koppji li ħajjiżżewġu. Model sabiħ ħafna li l-Papa wkoll jipproponi kważi kelma b'kelma f'dan id-dokument. Tajjeb, mela saru dawn iż-żewġ sinodi, imbagħad il-Papa x'jagħmel wara sinodu jew wara iktar minn wieħed jekk ikunu fuq l-istess suġġett. Jagħmel l-analiżi tiegħu ta' dak li l-isfiet ikunu proponew f'dokument li jissejjaħ relatio sinodi, jiġifieri relazzjoni tip ta' preżentazzjoni tal-argumenti tal-isfiet li jkunu votaw fuqhom wieħed lill-Papa. Jiġifieri jgħidulu isma' aħna fis-sinodu għax il-Papa mhux bil-forsi jkun preżenti għal kull sessjoni tas-sinodu, ikun hemm gruppi jiltaqgħu fuq suġġetti differenti, mbagħad joħorġu b'riżoluzzjonijiet, jgħidu isma' aħna bħala sfijiet fis-sinodu inħossu li dawn kienu t-temi hekk li joħorġu l-iktar u qed nagħmlu dawn il-proposti li l-Knisja għandha taġixxi b'dan il-mod illum mal-familja. U kien hemm żewġ dokumenti sbieħ ħafna ukoll għandna bil-Malti, relazzju sinodi tas-sinodu tal-2014 u ieħor tal-2015. Il-Papa jaqrom, jistudjom, jerġa' jisma' diversi esperti fl-oqsma ara xi proċess ta' jiġifieri imbagħad fl-aħħar u jagħmel jibni dan id-dokument li jkun għalhekk ikun eżortazzjoni apostolika post-sinodali, meta tisimgħu din sentenza daqsxejn twila, ifisser li dan ikun dokument ħareġ wara b'riżultat ta' xi sinodu. Imbagħad tal-Papa hija finali, jiġifieri il-Papa ma jkunx ħareġ dan kollu minn żniedu, imma ikun ħarġu mibni fuq dak li qalu l-isfijiet. Ma jfissirx li jieħu on board biex ngħidu hekk kull ħaġa li qalu l-isfijiet kelma b'kelma u jista' jkun li jkun hemm fejn l-isfijiet ikunu jissuġġerew ħaġa u l-Papa jiddeċidi mod ieħor. Għan eżempju klassiku fl-istorja tal-Knisja fil-famuża Humanae Vitae li kien ħareġ Pawlu VI fejn kellu proposta ċara mill-isfijiet biex joħroġ b'talin partikolari, imma hu ddeċida bil-kontra. Tgħidu li marxa għax għamel hekk, jekk kien hemm il-kunsens tal-isfijiet kollha l-kolleġjalità tagħhom, imma l-Papa għandu l-aħħar kelma u jista' jħoss fil-kuxjenza tiegħu illi jkun għadu mhux iż-żmien pereżempju jew iħoss illi m'hemmx il-motivazzjonijiet it-tajba għall qatt. Jew insomma jista' jkun hemm diversi raġunijiet il-Papa fl-aħħar mill-aħħar imbagħad għandu s-seta li jitkellem fuq is-siġu ta' Pietru bit-tnebbieħ tal-Ispirtu Santu f'dokumenti bħal dawn qiegħed jitkellem kważi ex cathedra ngħidu aħna dan huwa tagħlim tal-Knisja. U mbagħad joħroġ dan id-dokument sabiħ. Issa tantu hekk dan kollu li qed ngħid illi ktaqraw l-Amoris Laetitia tinnutaw tfittxu f'dawk li jgħidulhom il-footnotes isfel għax kollox huwa sostanzjat b'noti isfel referenzi minn fejn qed jieħu ċerti argumenti fuq x'qed jibni, tinnutaw illi hemm maġġoranza kważi assoluta ta' dawn il-footnotes meħudin mir-relatio sinodi, jiġifieri qed jieħu dak li qalu l-isfijiet u kważi kultant ipoġġih kelma b'kelma. Dan nista' ngħidulkom jiena għax rajt id-dokument iktar minn darba illi hemm paragrafi sħaħ li huma jgħid tiegħu literalment jiftaħ inverted commas, jikkwota x'qalu l-isfijiet, close inverted commas. Jiġifieri ara kemm il-Papa f'dan id-dokument qed jagħtina l-ħsieb mhux tiegħu waħdu, imma biex ngħidu hekk tal-Knisja kollha, għax l-isfijiet ġejjin minn kull
minn kull pajjiż, minn kulturi differenti, minn ċirkustanzi u stili ta' ħajja differenti. U f'dan id-dokument għandna allura hekk isu l-ġabra ta' dak illi huwa t-tagħlim tal-Knisja llum dwar il-familja u l-imħabba fil-familja. Oħra, il-Papa jatina dan dokument iffirmat fit-19 ta' Marzu. Hija id-data tal-anniversarju tal-elezzjoni tiegħu fuq is-Siġu Petrin. Hija l-festa ta' San Giuseppe li huwa il-patrun tal-Knisja Universali, kien ġie maħtur hekk jidhirli mill-Papa Ljun 13. Barra minn hekk, San Giuseppe huwa l-kap tal-familja mqazza. Jiġifieri ekku, qed ipoġġi dan kollu anki f'din l-ottika sabiħa. Kif qed għandna kwotazzjonijiet mhux biss mill-sfijiet fis-sinodi, imma anki mill-predeċessuri tiegħu, allura il-linja ta' kontinwità mhux qtuħ kif ippruvaw jgħidu xi wħud isma' dal-Papa ħireġ b'affarijiet ġodda kontra tal-Papi ta' qablu, mhu minnu xejn. L-ewwel nett jikkwota kemm il-darba lil Ġwanni Pawlu II, lil Pawlu VI, lil Ġwanni 23, lil Benedittu 16, il-predeċessur tiegħu. Imbagħad jikkwota wkoll sbieħ ħafna dik is-serje ta' katekesi li hu stess kien għamel fl-aħħar sena dwar il-familja qabel il-ġublew tal-ħniena kien qed jagħmel serje ta' katekesi sbieħ ħafna prattiċi fuq il-familja. Barra dan kollu jikkwota wkoll dokumenti tal-konferenzi episkopali x'ikunu dawn. Kull pajjiż l-isfijiet tiegħu ikunu jiltaqgħu flimkien fuq livell nazzjonali bħala sfijiet biex ċertu tagħlim importanti jew ċerti deċiżjonijiet jieħduhom flimkien. Issa Malta ma tantx tinħass għax kull manna żewġ isfijiet fil-konferenzi episkopali għavolja jidher li hemm ukoll l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona, imma ejja ngħidu 3 l-iktar jistgħu jkunu jew 4 jkun hemm xi jisqof li jkun vigarju ġenerali. Però barra minn Malta fejn hemm ġeċisijiet kbar ħafna, dawn imbagħad jiltaqgħu flimkien fuq livell nazzjonali bħala konferenzi episkopali. Immaġinaw l-Italja fejn hemm 20 ta' sfijiet. Dawn imbagħad ikun hemm rappreżentanti tagħhom f'konferenzi episkopali, sfijiet kollha tal-Italja flimkien. Tal-Italja fil-fatt issejjaħ iċ-ċej, pereżempju, Konferenza Episkopali Italjana, u jkollha ċerta saħħa. Toħroġ ċerti dokumenti. Għaliex? Għax, u din ħad isimgħu li nirrepetija kemm il-darba. It-tagħlim tal-Knisja u x'inhu għalkemm huwa tagħlim wieħed il-Knisja waħda kif nisqarru fil-kredu, imbagħad jiġi applikat skont iċ-ċirkustanzi u l-ħtiġijiet tas-soċjetajiet partikolari. Altru qed inwasslu dottrina fil-kontinent Ewropew u anke hawnhekk hawn ħafna differenzi. U altru fil-kontinent Asjatiku, Awstraljan, Afrikan, Amerika Latina, kif tistinti l-istess tagħlim twasslu bl-istess mod, bl-istess applikazzjoni kullimkien. Impossibbli, għax iċ-ċirkustanzi, kulturi huma differenti. U dan ħajsir ħafna enfasi fuq f'dan id-dokument, forsi diġà smajtuh maqgħad attent għall-introduzzjoni, int ma jistax ikollok riga waħda u tkejjel biha l-kulħadd l-istess. Dan laqas fil-ħajja, sewwa laqas fi-skola pereżempju sewwa tistinti timxi ma' kull student bl-istess mod, jekk wieħed għandu ħtiġijiet u ieħor għandu oħrajn, ma tistax. Avolja l-iskola għandha regoli illi suppost jgħoddu għal kulħadd l-istess, imma mbagħad ikun hemm attenzjoni partikolari skont il-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda. Mela jekk dan japplika f'familja, fi grupp, fi skola, f'kull soċjetà ċkejkna, kemm iżjed il-Knisja li hija universali ma tistax tgħid isma' din id-dottrina tiġi applikata l-istess kelma b'kelma, walla ħares xi ħadd joħroġ il-barra hekk minn din ir-riga għal kulħadd. Le. U dan kull ma jmur iktar qegħdin nintebħu kemm hu minnu dan illi qed jgħid il-Papa, u l-iste iktar u iktar f'qasam delikat bħal huwa dak tar-relazzjonijiet. Jiġifieri biex inġib eżempju mill-ewwel ħalli tifhmuni, mhux kull persuna illi separat jew kull koppja li separat hija l-istess sitwazzjoni, fotokopi kullimkien l-istess. L-istorja ta' familja A hija differenti mill-istorja ta' familja B. U ġo familja A, l-istorja ta' persuna A hija differenti mill-istorja ta' persuna B. U dawk għandhom dawk l-uliet, l-oħrajn għandhom l-uliet l-oħrajn, dawk qed jgħixu f'ċirkustanzi partikolari storiċi, kulturali, soċjali, l-oħrajn mod differenti. X'qed ngħidu hawn issa li noħolqu dottrina għal kull wieħed differenti le, imma li din id-dottrina napplikawha skont il-persuna, għax għall-Knisja l-importanti mhijiex ir-regola, il-liġi, imma l-persuna. U dan minn fejn ġibnieh dan inventaħ il-Papa Franġisku? Le, dan fil-Vanġelu għexu Ġesu.
Ġesu poġġa bil-qiegħda fuq il-mejda mal-pubblikani u l-medinbejn u mexa ma' kull wieħed u ma' kull waħda għax ara fil-qalb ta' dik il-persuna. Ara fil-qalb tas-Samaritana, fil-qalb tal-adultera, fil-qalb ta' Zakkew, fil-qalb ta' Levi, il-pubblikan li mbagħad sar disċiplu tiegħu, fil-qalb ta' Pietru, fil-qalb ta' Ġuda, fil-qalb tal-ħalli l-niedem fuq is-salib. Hekk hemm sabiħ u x'eżempju insibu diġà f'Ġesu nnifsu illi hu hekk tbaxxa dak li kien liben ta' Alla li jista' kollox sar bniedem u propju f'din l-inkarnazzjoni huwa għex l-istorja tal-bnedmin. Allura l-Knisja hija msejħa tagħmel l-istess, għax il-Knisja il-kontinwazzjoni tal-misteru ta' Kristu fuq din l-art. Hija msejħa biex timxi ma' kull bniedem bil-pass tiegħu, bil-bżonnijiet tiegħu, bl-għaġġ li għandu hu u tgħix miegħu hekk il-ħajja ta' kuljum. U din il-Knisja għamlet sejħa partikolari biex ngħixu anke fil-konċilju. Jiġifieri anke dan kollu li qed ngħidu jekk iridu npoġġu anke f'qafas ieħor huwa dak tal-Konċilju Vatikani t-tieni, illi bih il-Knisja provat toqrob ħafna iktar l-istorja tal-bniedem. Fil-fatt hemm dak id-dokument sabiħ li jiena dejjem nirreferi għalih u huwa ċentrali hekk biex nifhmu il-mod kif illum il-Knisja tittgħix mal-bniedem li huwa l-Gaudium et Spes, Kostituzzjoni Pastorali. Għaliex għax jiftaħ b'dik is-sentenza sabiħa li għalija hija fundamentali u kważi konvint li hekk tmexxi wkoll il-Papa Franġisku f'dak kollu li jagħmel. Il-Knisja tgħix mal-bniedem hekk it-tamiet il-ferħ u it-tamiet tiegħu, Gaudium et Spes. Hekk il-momenti ta' ferħ u l-momenti ta' tama speċjalment fejn jinsab fi diffikultà. Hekk anzi biex nikwota eżatt, id-dokument jiftaħ hekk jgħid il-ferħ u t-tamiet tal-bniedem huma wkoll il-ferħ u t-tamiet tal-Knisja. Hekk jiġi l-Knisja jinteressa hekk mill-bniedem. Għandu wkoll f'dan id-dokument kotazzjonijiet sbieħ minn personalitajiet ta' ċerta importanza. Ngħidu aħna Martin Luther King. Jiġifieri il-Papa qed jikkotalek hekk persuna li ma kienx kattolika imma ħallit impattant qawwi fuq is-soċjetà ta' żmienha u sal-lum tant jikkotawh u l-Papa jikkotaw ukoll. U hemm anke interessanti kwotazzjoni mill-film Il-Pranzo di Babette. Dan il-Papa jisemmeħ kemm il-darba kif diversi intervisti tiegħu jirreferi għalih għax iħoss li huwa profond ħafna. Fl-aħħar ftit ħin li għandna ħanejt xi ħaġa fuq id-daħla li għadna kemm smajna din l-introduzzjoni. Tolqot l-eżortazzjoni apostolika tal-Papa tolqot l-qarrej għax hija għandha firxa twila, hija twila ħafna u għandha tqassim dettaljat kif ħanaraw. Hija maqsuma f'9 kapitli barra l-introduzzjoni u fija il-fuq minn 300 paragrafu. Tiftaħ b'dawn is-7 paragrafi sbieħ ta' introduzzjoni li għadna kemm rajna. U li mill-ewwel il-Papa jipprova jorina fihom kemm hi komplessa it-tema li qed jitratta mhix xi ħaġa li tista' titratta fi ftit kliem għalhekk qed jieħu dat-tul kollu u allura teħtieġ ċertu approfondiment. Jgħid isejjaħ kif smajna fil-fatt f'artiklu numru 4, artiklu ġifieri paragrafu, li l-interventi li għamlu il-padri sinodali, nisimgħuha kemm il-darba dan it-terminu, il-padri sinodali ġifieri l-isfijiet il taqgħu fis-sinodu. Jgħid l-interventi tagħhom qishom ġawra b'ħafna uċuħ, u x'hekk ikun dijamant, għandu ħafna uċuħ, imma kull wiċċ għandu partikolarità, għandu l-ġmiel tiegħu. Dijamant li l-valur tiegħu għandu jiġi ippreservat. F'dan is-sens il-Papa jikteb u qed nikkwota li mhux id-diskussjonijiet dottrinali, morali jew pastorali kollha bil-fors iridu jissolvew b'interventi tal-Maġisteru, jew mhux bil-fors li l-Knisja kull darba għandha r-risposta lesta kemm toħroġha mill-but jew minn ġo xi kaxxa pakkjata għal diffikultajiet kollha. Hekk hemm riflessjoni li għaddejja fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tal-komunitajiet parrokjali, fuq livell dioċesan tal-knejjes lokali, illi wkoll hemmhekk qed issir ħafna riflessjoni. Jiġifieri hemm il-Maġisteru Universali tal-Papa, imma importanti wkoll pereżempju l-Maġisteru lokali xejdulna l-isfijiet għax il-Papa ma jafx dak li jafu l-isfijiet fuq is-sitwazzjoni tal-Knisja tagħhom. Għalhekk jgħid il-Papa u hawnhekk din isimgħu iftu widnejkom għaliex tispjega eżatt dak li għadni kemm ipprovajt infisser qabel. Jgħid li għal xi kwistjonijiet u nikkwota f'kull pajjiż jew reġjun
jistgħu jiġu mfittxija soluzzjonijiet li joqogħdu aktar għal dik il-kultura, attenti għat-tradizzjonijiet u għall-isfidi lokali. Fil-fatt, jgħid il-Papa, il-kulturi huma differenti ħafna minn xulxin u kull prinċipju ġenerali jeħtieġ inkulturazzjoni jekk irridu li jiġi osservat u applikat. X'qed jgħid? Qed jgħid hemm prinċipji ġenerali fenna fjena. Tejlu ħażin, dak huwa prinċipju ġenerali, jotta l-kull imkien u għal kulħadd. Immissa dak il-prinċipju dik il-liġi biex ngħidu hekk issa tiġi applikata skont il-post partikolari. Jiġifieri hemm kulturi pereżempju fejn il-qtil kien parti minn dik il-kultura, anke il-qtil tal-bnedmin, iktar minn kulturi oħra. Issa x'ifisser dan li ħanpermettuh, ħannittolleraw? Le, imma l-Knisja tittifhem dik is-sitwazzjoni partikolari u tittersaq blitt tal-imħabba hekk f'dawk iċ-ċirkustanzi. Dan il-prinċipju ta' inkulturazzjoni huwa ta' bilħaq importanti, anki fil-mod kif nippreżentaw u nifhmu l-problemi. U mhux kull darba rridu noqogħdu nġibu fin-nofs il-kwistjonijiet dommatiċi sewa għax dan ma jistax ikollok domma globalizzata biex ngħidu hekk. Fuq kollox imma l-Papa jafferma b'xarezza kbira li hemm bżonn noħorġu mill-konflitt sterili bejn it-tensjoni għall-bidla u l-applikazzjoni pura u sempliċi ta' normi astratti. Ma jistax ikun li napplikaw in-normi b'mod astratt. Hemm bżonn li dawn ninkulturawhom fiċ-ċirkustanza tal-post. U jikteb u kważi bija nagħlaq il-programm tal-lum. Id-dibattiti li naraw fil-mezzi ta' komunikazzjoni jew fil-pubblikazzjonijiet u saħansitra bejn il-Ministri tal-Knisja ivarjaw minn xewqa sfrenata li nibdlu kollox mingħajr ma nirriflettu jew għandna biżejjed fuq ix-nibnu, għall-atteġġament ta' min jippretendi li jista' jsolvi kollox billi japplika normi ġenerali jew jasal għal konklużjonijiet imġebda minn ċerti riflessjonijiet teoloġiċi. X'qed jgħid? Qed jgħid għandna qisu żewġ estremi. Għandna min irid jibdel kollox, jirrelativizza kollox, ma hemm liġi għal xejn, sewwa kollox deċiż skont kif naħsbuha bħalissa u x'jaqblilna. Dak huwa ħażin. Il-Papa Benedittu kien jitkellem ħafna kontra ir-relattivizmu. Sewwa kien jgħid illum qed ngħixu fid-dittatorjat tar-relattivizmu. Mill-banda l-oħra ma nistgħux nibqgħu magħluqin kif konna fis-sagristiji u minn hemm niddettaw il-bniedem tal-lum x'għandu jagħmel, għax aħna għamilna r-riflessjoni teoloġika tagħna, din ġejja minn tradizzjoni antika, diġà għandna minn din id-deċidija qabilna u ma nibdlu xejn, ara nitħarku difer sewwa mill-liġi. Dak ħażin ukoll. Il-Papa fil-fatt illum jitkellem fuq it-tensjoni bejn ir-rigorizmu minnaħa, sewa jrid ikun strett ma jitħarrek qatt minn xejn, u l-laxkiżmu minn għandu idu miftuħa żejjed u kollox jgħaddi. La wieħed u laqas ieħor huma tajbin. U l-Knisja trid issib posta x'imkien fin-nofs. U x'għandha tkun allura l-loġika li tmexxija? Il-ħniena. U hekk naħseb illi b'dan din ir-riflessjoni hekk nasal biex nikkonkludi il-programm tiegħi tal-lum. Naf li qed ħafna, nittama li hekk ma ħawattilkom xi żjed moħħkom, però nistedinkom minn issa għall-programm li jmiss. Ħalli issa nibdew ftit nidħlu kapitlu wara li għamilna din l-introduzzjoni ġenerali, ħaniprova li f'kull programm li jmiss ma' 3 kapitli la hemm 9, u allura nifhmu iktar fil-fond x'qed iwassal il-Papa f'dawn il-kapitli li kull wieħed anki għalih waħdu huwa rikkezza kbira. U anki nkun nista' ngħaddi suġġerimenti dwar x'tistgħu ma tistgħux taqraw minn dan id-dokument sabiħ. Allum nieqaf hawnhekk nirringrazzja lil Radio Lawretana li qed joffrilna l-istudio skull darba l dawn il-programmi u nittama allura illi intom is-semmija tibqgħu magħna l-programmi li jmiss sabiex nitalmu iktar u nifhmu iktar mill-eżortazzjoni apostolika tal-Papa Franġisku il-ferħ tal-imħabba.